Baqa' għaddej b'ritmu maġġel ix-xogħol fil-kamp sportiv minkejja l-isfidi li ġabet magħha l-imxija tal-coronavirus. Fil-kumpless sportiv Cotonera qed issir kamra l-konferenzi ġdida, rinnovar tal-kamra tal-ġinnastika, rinnovar ta' uffiċini, bini ta' imħażen ġodda u dressing rooms ġodda. Għaddej xogħol ukoll fuq il-pixxina u manutenzjoni ġenerali tal-post fuq il-kompless sportiv ta' Ħalkirkop. Fuq il-kumpless sportiv tal-Marsa ukoll għaddej xogħol ta' rinnovar fuq il-bini u xogħol fuq faċilitajiet ġodda tal-boċċi u tiġdid fuq il-faċilitajiet tan-netball. Għaddej ukoll xogħol fuq ix-shooting range f'Tagandja u l-pixxina nazzjonali f'Talqroq. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar saħaq li f'dan iż-żmien qed isiru bosta laqgħat mal-għaqdiet u klabs reġistrati. Qed isiru meetings mal-Ministeru tal-Finanzi b'mod partikolari u mal-Ministeru tas-Saħħa biex l-iskemi li ġajet nagħmlu biex ngħinu lill-atleti ikomplu nżiduhom fosthom dawk li jiġu revokati iċ-ċnus li jħallsu l-għaqdiet sportivi u anke biex il-faċilitajiet sportivi ta' Sport Malta fis-sena 2020 ikunu b'xejja għall-għaqdiet sportivi biex inkomplu iktar insaħħu finanzjarjament il-klabs tagħna. Il-maniġer tal-faċilitajiet ta' Sport Malta, Sinclair Kassar, spjega kif Sport Malta ħadet l-opportunità biex isir ir-rinnovar tal-faċilitajiet kollha ta' Sport Malta. Sport Malta ħal opportunità biex wara dan iż-żmien bejn il-komplessi kienu magħluqin. Ra xemm bżonn bħala rinnovar u għamel ħafna xogħol ta' manutenzjoni dak li ngħidu li ma nkunux nistgħu nagħmluh ta' kontinwu u bħalissa tisir rinnovazzjoni tal-komplessi kollha. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima stqarr kif bħalissa għaddejjin ukoll diskussjonijiet sabiex isiru klassifikazzjonijiet ta' diversi sports skont ir-riskju li hemm ta' trasmissjoni. Biżżejjed wieħed jgħid li għaddejjin b'diskussjonijiet anke mal-awtoritajiet tas-saħħa sabiex wieħed ikun jista' jagħmel klassifikazzjonijiet varji ta' diversi sports, sport li huma individwali, sport li huma team sport, sport li huwa ta' kuntatt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.